Eżis semija ta' Radio Marija, jena Father Brendan. U jena Father Antoine. U aħna ovvjament flimkien Kirieħ u l-Bilieħ. U illum, u din dejjem irridu nispjegawa. Kirieħ u Bilieħ hija ta' wieġa tal-kelma koruħu boloħ imma naqra bir-raħli. Kirieħ u Bilieħ. Għax meta ftit tal-ġimgħat ilu ter xi ritratt tagħna fuq Facebook. U ħafna nisbeg jgħidu ma' din Kirieħ u Bilieħ. Minn fejn ġejja? U ndunajna aħna li għatem minn ma jafx. Ġifieri għax forsi ma kienux magħna sa mill-bidunet ta' din il-mixja. Il-kelma da ma waslitx. Kiku dik, jaħasra kelma faċli. Kelma oħra li għadha ma waslitx, il-kelma tal sfortunatament issib ħafna ostakli din tagħna ħmerija. Ejja teżis semmiha llum erġajna lura magħkom wara il-waqfa tal-weekend tal-ġimgħa mqazza. U allura nittamaw li anka kien 8 sabiħ għalikom u għal-familja tagħkom li anka bħala fuq livell ta' fidi nerġgħu nissaħħu nerġgħu ikonna dan il-qawmien ġdid biex ngħidu hekk li kull sena nittamaw jiġib miegħu lejt il-kbir. Illum għandna m'għandniex figolla. Għandna trit, imma ġorda waħda ġifieri mhux trit kulinarja xi ħaġa tal-ikel imma għandna trit għax bdiet taħarqu l-ikel. Xinu? Bdejt taħarqu. Bdejna ħansemmulkom taħarqu li kaliva. Għanna lil-James Fortel li huwa illum għallu il-mistiden tagħna il-vittma x'aħna James il-mistidni tagħna ndilhom vittmi. Imma James ħajaqsam magħna dwar realtà li f'dawn l-aħħar snin nista' ngħidu splodit kibret ħafna fl-awareness anke madwar il-Knisja ma hija xi ħaġa antikisma li tmur lura propju anke l-ewwel sekli tal-fidi kważi din li ħanitkellmu dwarha. James huwa mux għanajdu dilettant, appassjonat tal-kamino, ġifiri il-mixja, dik il-mixja ta' Santiago de Compostela, imma wkoll naħseb minn din il-passjoni mbagħad milli konna qed nitkellmu anke aħna u nippreparaw il-programm, infirxet anke din il-mixja madwar l-Ewropa Kristjana. Biex ngħidlek, James, tintroduċi naqra lilek innifsek u forsi tgħidilna anke kif bdiet din il-passjoni tiegħek. Mela le, l-għolnet għandi pjaċir, thank you tal-istedina. Isu 10 snin ilu, jina u l-mara realizzajna li qed nikbru, it-tfal kibru wkoll, konna ħafna iffukati fuq it-tfal u l-università u jieħdu l-istat tagħhom. U kif it-tfal taru mill-bejta ħadu l-istat tagħhom għandna bżonn nerġgħu niskopru lil nfusna. James, skużani, ovvjament tar-radio n-nies ma jarawniex fuq ir-radio lilna kultant jarana xi ħadd barra jgħidilna inti fader alright issa għandi I can put a face to a voice. Pereżempju, inti kemm għandek żmien mhux ħansaqsuk fuq il-mara, għax dak prerogattiva tagħhom. Imma inti kemm għandek 45. 45, ok. Mela. Sorry, bil-kontra. 54. Kont li 45 daqsi. 54. Tider iżar, issa jew din il-mixja li ħadkellim da fuq dan il-mixi jżommok żagħżugħ. Imma naħseb għax nannu ta' tlieta wkoll. Imma veru onestament, ġifieri anke x'in konna qed nitkellmu qabel bdejna u semmejt il-nepotijiet u hekk qed jidher iżar milli hu da James. Tajjeb, tajtlek klimek imma għax kelli kurżità. Nirringrazzjak. U hija xi ħaġa li konna nħobbu nagħmluha flimkien li nimxu u għadna kif se jkollna mixi biskop. Mixi li għadha xejn itwal, mixi mhux ta' nofs siegħa jew siegħa u f'postijiet li kultant il-mobile ma jaqbadx. U ħafna drabi laptop ma ġġorux miegħek għax huwa piżżejjed ġol-basket. Allura l-kammini kienu xi ħaġa biex ngħidlek a natural choice. Fl-istess ħin għandhom sinifikat ukoll. L-ewwel wieħed li mxejna kien ma' grupp fil-2015. Fl-2016 bdejna niskawtjaw oħrajn ukoll għall-istess grupp. U bdew faqsu gruppi oħra u tintaqa' ma' nies oħra. Jiġifieri sa l-2018 konna grupp ieħor ta' Maltin u Amerikani li konna ntqajna magħhom fuq kammini oħra. U poġġejna bil-qiegħda waqt li qegħdin fuq Cammino Primittivo u għadna għax ma nagħmlux xirka, assoċjazzjoni tal-kammini, tal-mixjiet. U minn hemm ġie l-isem xirka Kammini. Bdejna nitkellmu ma' nies oħrajn li
għamlu dal-pass qabilna, per eżempju il-Confraternity of St. James l-Ingliża, għal żmien twil il-President tagħha kien wieħed Malti li jgħix hemmhekk u sibna ħafna għajnuna minn għandu. U kien hemm nies oħra li mxew magħna barranin involuti f'assoċjazzjonijiet oħra li għenuna biex naqdu din l-assoċjazzjoni. L-ħaġa li għamilna reġistrajnija bħala voluntary organization, organizzazzjoni volontarja Malta fl-uffiċċju fil-Kommissarjat tal-Organizzazzjonijiet Volontarji u bdejna minn hemmhekk għamilna l-istatut. Jiena fil-fatt niftakar, ġifieri il-tqajt miegħek snin qabel ma l-tqajt miegħek għax jiena minħabba x-xogħol tiegħi bħala kanonista kont involut anka fl-approvazzjoni min-naħa tal-Knisja tal-Istatuti, ġifieri konna dornihom biex kont jiena minn dawk li dornihom biex naraw li anka taf inti dak li huwa mitlub fuq livell ta' voluntary organizations. U mbagħad ikun jaqbel ukoll mal-istatut ta' assoċjazzjoni li għandha wkoll rabta ekklesjastika wkoll biex ngħidu hekk. U fir-realtà sibna ħafna għajnuna wkoll anka minn assessin Malta li anka jimxu magħna sal-lum ġifieri jinvolvu ruħhom fil-mixjiet li għandna u li ridna nkunu daqsxejn differenti minn gruppi oħra Malta. Għaliex Malta ħafna gruppi ta' trekking jgħidulu u kollha kapaċi f'dak li jagħmlu. Ġifieri nsellmilhom minn hawnhekk kollha kemm huma għandi rispett għalihom kollha, però ħana xtaqna nagħmluha xi ħaġa differenti. Ridna li tagħna jkunu iffukati fuq kammini ngħidulhom heritage faith hiking, jiġifieri storja jew mixjiet li hemm storja warahom. U din l-istorja ħafna drabi ngħidu l-common heritage tal-Ewropa qabel kien jeżisti l-EU u qabel anka ir-Reformation ta' Luteru u hekk. Dak li kien jaqgħad l-Ewropa kien il-Holy Roman Empire li dak iż-żmien kellu qisu l-istess stat tal-EU tal-lum. U n-nies kienu liberament jimxu pereżempju bniedem telaq minn Hamburg, jew telaq minn Bremen, il-Ġermanja, jew telaq minn Latvja wkoll minn Riga, jew telaq minn Varsavja, mill-Polonja, jew telaq minn ximkien mill-Italja jew minn Franza u kollha sejrin għal dak li kienu jsejħlu Loka Sancta. Fil-kastanet nitkellmu fuq Santiago de Compostela, però jeżistu ħafna iktar postijiet qaddisa barra Ruma, mbagħad ovvjament żviluppa Assisi wkoll. Ovvjament l-art imqazza. L-art imqazza iktar antika minn Santiago terġa', imma l-art imqazza tilfet il-popolarità tagħha u rebaħa Santiago minħabba li ovvjament kien hemm il-gwerer u l-art ma baqgħetx. Saraċeni u hekk. Daqshekk. Allura kien iktar diffiċli li n-nisrani jmur jagħmel il-kammino tiegħu fl-art imqazza. U jisu ovvjament jisu ħanejdu between inverted commas Santiago bqajt at home u Ruma bqajt at home. Mentri hemmhekk titmur fartijiet ta' nies differenti. Però anke l-kruċjati jimxew minn hemmhekk għal Spanja, x'mbagħad il-Knisja affukat fuq li tillibera lill-Andalusija mill-Saraċeni. U l-istess kavallieri templari ta' San Juan, ta' Santo Sepolcro li kienu fil-Medio Orient imxew ukoll għal Spanja, x'kienu ġejjin familji ta' Spanja, Franza. Allora il-focus qisu mar iktar fuq Santiago, però mhux biss fuq Santiago, ovvjament Ruma dejjem baqgħet another focal point. U aħna identifikajna dal-mixjiet, il-focus tagħna huwa bej qisu 300-400 AD, għax għandek anke mixjiet daqshekk antiki li huma ħafna minnhom huma Keltiċi, l-Irlanda u l-Ingilterra. 300-400 AD all the way nimxu sa 1700, 1700. Tgħid li m'hemmx oħrajn wara iva, hemm Malta stess jew Għawdex għandna Tapino li huwa santwarju li jżuru ħafna nies. Fl-Ewropa għandek Lourdes, għandek Fatima li jaqgħu wara, però jisek titgħażel perjodu biex tiffoka fuqu. Allura ħna għażilna dal-perjodu minn żmien kmieni ħafna bikri ħafna sa l-early modern times. James, li qed issemmi inti anke tant huwa biex ngħidu hekk imdaħħal fil-fibra li aħna laqas nindunaw. Malta ċkejkna u hija gżira f'nofs ta' baħar, allura mhux lakemm qatt u tlaqtu bdejt timxi, għamin tista' timxi f'Malta stess kif anke ħanitkellmu ftit anke dwar esperjenzi reċenti li kellkom. Imma verament fil-mainland tal-Ewropa, imma anke fi gżejjer ikbar bħal huma l-Ingilterra, pereżempju,
kien hemm verament din il-kultura anka tal-mixi, biss insemmu għax għadni niftakarhom mill-A-levels dawn l-affarijiet tal-Ingliż pereżempju li il-Canterbury Tales ta' Chaucer li huwa meqjus bħala wieħed mill-kitbiet il-kbar tal-lingwa Ingliża għalkemm biex taqrah illum trid translation kważi tiegħu għax huwa antikismu. Imma huwa grupp ta' pellegrini jirrakkontaw l-istejjer lil xulxin waqt mixja minn Londra sa' Canterbury. Jiġifieri din allura din l-idea tal-mixja, din l-idea tal-vjaġġ interessanti kemm hija parti kważi mill-identità tal-fidi nisranija u li jaħasra intilfet ħafna. Jiena ħafna drabi akkumpanjajt pellegrinaġġi lejn l-art imqazza ta' żgħażagħ, imma ovvjament anke d-differenza li inti tasal b'coach, tasal bl-ajruplan u mbagħad taqbad il-coach, air conditioned, eċetera, tagħmel differenza milli inti forsi bil-barzakka fuq spallejk u forsi xi walking sticks fidejk. Imma bdejt timxi letteralment, ġifieri qed tagħmel anke dak l-exertion inti wkoll. Ġifieri kollox huwa parti minn din il-kultura tagħna kif kont qed tgħid inti li l-Ewropa hija mmarkata minnha. Però qed tiġi skoperta din u xek, din ħaġa qed tiżdied iktar ma qed jgħaddi żmien. Iva, fil-fatt, meta kont titkellem fuq Camino Malta 10 snin ilu, 15 sen ilu, ma kienx hawn da l-awareness. Aħna bħala Xirkamini wkoll jisot minn snin ilu ktibna ktieb li huwa id-djarju ta' wieħed Malti li mexxa l-Camino Frances minn San Jean sa Santiago jisu xahar. Id-djarju tiegħu daħalna l-ister, il-ktieb kien intlaqa' tajjeb, jiġifieri ma printajniex ħafna, kun għamilna xi 500 kopja u però fi żmien 3-4 xhur. U nies isaqsu ġifieri fil-fatt se nagħmlu reprint tiegħu. Però anke nies kienu jgħidu mal għalfejn timxi tal-mixi kollu, għalfejn ma taqbadx coach, pereżempju. Ir-realtà hija li l-mixja il-Camino trid tesperjenza biex tifhimha. Però il-mixja fiha tirrifletti l-ħajja. Għaliex? Għax inti meta għandek basket fuq darek, għandek ċerta peace, bħalma toffrilek peace il-ħajja. Jekk għandek tela quddiemek, bħalma jkollna tlajja fil-ħajja tagħna, jekk għandek niżla s-siba ħafifa. Jekk għandek xemx tiżreċ u tiddejqek. U kultant tħoss dik iż-żiffa ħelwa wara xi tela jibsa u tlajt u għandek żiffa ħelwa u veduta sabiħa. U hija rifless tal-ħajja, ġifieri hija rifless tal-ħajja. Apart il-fatt li ċans tieqaf mill-ħajja maġla li għandna u tajt kelma ma dak li jkun. Pereżempju, kumment ta' ħabib tiegħi li jimxi ħafna magħna li huwa kappellan fil-fatt Fader Ruben, li huwa kappellan ta' Pembroke, ħaġa li jgħid dejjem, jgħid jiena nħu gost dal-mixjiet. Għaliex m'hemmx doktor u fader u profs qegħdin kollha fuq l-istess livell, nimxu, nisimgħu l-istejjer ta' xulxin, naqsmu l-istejjer flimkien, u xemmizba niklu naqsmu l-ikla flimkien fil-għaxija flimkien. U naħseb anka l-gost li m'hemmx għaġla. M'hemmx għaġla. Issa qegħdinaw u daqshekk. Semmejt punt tajjeb għaliex ħaġa li jgħidulek il-pellegrini li it's not in the destination but in the journey. Il-Camino mhuwiex fejn se tasal, għax nafu fejn se naslu dak li bil-Latin qabel kien jgħidu loka sancta, dejjem Post qaddis. Post qaddis. Però il-Camino mhuwiex id-destinazzjoni imma huwa il-vjaġġ ta' kuljum. Naħseb meta jkun il-pellegrinaġġ bil-coach l-iskop huwa id-destinazzjoni, mentri inti tant matul dak il-jiem diġà ġarrejt ħafna ġo qalbek li x'in wasalt inti diġà għandek akkwistajt ħafna matul il-mixja, allura jisek speċi. Veru. Jiena ukoll ġifieri nifhem ħafna dak li qed tgħid għalkemm jiena il-mixi nixtieq li kien iktar ħabib tiegħi, ma insomma. Imma jiena stess minħabba li ġieli akkumpanjajt pellegrinaġġi, pereżempju ta' żgħażagħ lejn l-art imqazza jew inkella meta mmorru tal-kavallieri lejn Lourdes, pereżempju kull sena bil-Morda fl-ewwel weekend ta' Mejju. Imma tinduna x'ikun hemm min jgħidlek imma dejjem ħatara l-istess postijiet, għax jekk Ġerusalem baqgħet ġifieri, jekk Lourdes baqa'. Imma mbagħad sa ċertu punt nikkondividi naqsam dan li qed tgħid inti anke għax
il-mixja fija nfisessa fil-kastana, rajt daqqa bil-coach, daqqa pellegrinaġ, daqqa mixja daqqa fija sagra, eccetera. Imma inti tgħixu b'mod ġdid kull sena blajnejn u bil-esperjenzi ta' dawk li għandek miegħek. U allura hemmhekk imbagħad tagħmel differenza u tiffoka naqra iktar allura fuq il-vjaġġ milli biss fuq id-destinazzjoni. Id-destinazzjoni importanti ċertament, jiġifieri għax jekk inti ħażdur post qaddis. Imma il-mixja sakemm wasalt, il-ġerni biex ngħidu hekk sakemm wasalt, li inti qed taqsam ma' oħrajn, allura mbagħad tibdel anke kważi d-destinazzjoni meta jiena jkun hemm xi ħadd imbagħad pereżempju naf qegħdin kafarna u jiġi xi ħadd jgħidlek fader nixtieq inqer pereżempju għax intlaqat minn xi ħaġa minn riflessjoni li għamel hemm. Ukoll inti ingħatajt dan huwa privileġġ tagħna anke bħala saċerdoti, imma meta tkun qed taqsam l-istejjer kif qed inti flimkien u dak l-eżempju li ġab fader Ruben li m'hemmx titli u m'hemmx kulħadd qed jagħmel dik il-mixja. Allura kważi anka l-esperjenza tal-mixja tibdel anka d-destinazzjoni fi nfisha xrajta bajnejn ġodda. U naħseb li dik hija parti minn dan il-proċess, which is waħda minn raġunijiet għalfejn anka l-Papa Franġisku jenfasizza tant il-missjoni tagħna bħala Knisja li nakkumpanjaw u li nimxu ma dak li jkun fl-esperjenza tal-ħajja tiegħu. Jisu kollox qed jerġa' jiġi ċirku. Jiġifieri il-mixja spiritwali li tirrifletti fil-mixja fiżika fil-każ tagħkom, u ovvjament il-mixja fiżika li issa terġa' tixħed dawl sabiħ fuq il-mixja spiritwali. Però wkoll hemm biex naqbel 100% ma li għadd u hemm dak li nsejħulu aħna hemm terminu bl-Ingliż jużaw the Camino provides, il-Camino jipprovdi. Għax huwa vera esperjenza ta' providenza u dan li jagħmel anke l-istess Camino jagħmlu differenti. Nistgħu nsemmu affarijiet żgħar bħal pereżempju kellek ġurnata diffiċli kienet ix-xita, tħalt post u xi ħaġa bażika li Malta wara x-xogħol or whatever toħda for granted platzħun. Hemmhekk platzħun tieħu gost bih, tapprezza dak li għandek quddiem. Xi ħaġa qsek sempliċi. Tista' tkun xi ħaġa oħra iktar providenzjali. Pereżempju inti semmejt l-istatut u li inti kont involut qabel għalkemm ma ntqajniex dak iż-żmien. Kien hemm ħolqa f'da u dil-ħolqa ġiet b'mod li jekk ma temminx huwa akċidentali. Jien insertajt kont mistieden tieċ u meta mmur tieċ nieħu gost nibda bil-quddiesa tat-tieċ. Qatt ma kont smajt quddies fil-Knisja ta' Ħażebbuġ, tieċ kien Ħażebbuġ, mort smajt quddies Ħażebbuġ. Mhux iċ-ċelebrant imma l-kappellan wara l-quddiesa ħareġ jagħmel l-avviżi tas-soltu u semma Camino. Kien Fader Daniel illum qiegħed iż-Żurriq li qal se jagħmlu Camino bħala parroċċa. Tħalt fis-sagristija jew għamilt kuntatt miegħu ma' persuna oħra li kont naf għatlu smek kontkom xi għajnuna kredenzjal ħaġa għajdulna għandna l-informazzjoni. Matul iż-żmien għeni ħafna iktar hu mill-4 kredenzjali li tajtu jien. Ekku. L-istatut mal-kurja, kuntatt, pereżempju, il-quddiesa tal-31 ta' Marzu fejn għamilna l-Camino ukoll naf li iż-Żurriq hemm Knisja ta' San Ġagbu, ngħaddu miż-Żurriq più o meno f'nofs il-ġurnata. Ara telefonata Fader Daniel li importa se jkollna assis magħna nifqu għax huwa d-duluri u nagħmlu quddiesa f'San Ġagbu. Jiċċekkja ma' min joħseb il-kappella għax ovvjament ikollu nies jgħinuh fir-raħal. Telefonata lura iva ta'. Ġifieri daw kollha atti żgħar ta' providenza. Hemm atti ħafna kbar ta' providenza, però darba insemmija u għadu jitla' ġismi xewk, kważi qabiż li dmuħ. Assis magħna u ngħidlu isma' jien ħanimxi qablek, ħanimxi kappella tagħna fejn ġibu ċwievet għax ħafna kappelli medjevali sbieħ. Darba fil-għodu sebaħda għalli isma' qalli llum mhux se nagħmluha f'kappella ta' għalli sibli għalqa sabiħa li narmaw u nagħmlu quddiesa. Post sabiħ, nkunu fuq għoli għandek ambjent. Mela, le, u għet nħok rasi, ngħid imma din l-istorja kollha fi Spanja għal-fejn nagħmluha. Wasalna f'post imwarrab fejn ma ndejqu l-ħadd, għamilna wisa daw it-tip tal-altar stones tal-Irlanda, però konna qegħdin Spanja sibna waħda tajba, frixna l-korporal, armajna artal, inġbarna, bdejna quddiesa. Ġi Pellegrini ħor ma nafuħx. Se tibda l-quddiesa, kien Taljan. Waqaf, niżel il-basket, tat is-salib, sama l-quddiesa magħna, dmuħ nieżel.
U wara l-qoddisa mar fuq il-ċelebrant tagħna għallu nirringrazzjak. L-assis bl-umilta kollha għallu jien nirringrazzja lilek għax rajtna nisma' qoddisa waqaftu komplejt magħna ħadna gost bik għallu nirringrazzjak jien għallu għaliex. Għallu dal-kamino kelli nimxieħ mal-mara tiegħi. Tlifta ħabba l-kanċer, ma rridx naf b'kammini. U wara ċerta ammont ta' snin iddeċidejt li nimxieħ fi sema. Inti tista' timxieħ anke tagħmel il-ċertifikat għan-nom ta' xi ħadd li tħobb. Illum huwa l-anniversarju tal-mewt tagħha. Qiegħed f'nofs il-kampanja, naf li qabel ma jidla mill-lejla mhux se nidħol f'raħal, qed ngħid m'hemmx ċans li nisma' qudiesa. Nitla fuq dil-għolja u nara qassisa tjar Marta. Tara l-provvidenza kif kbira. Provvidenza inkredibbli ġifieri. U għandna ħafna minn dawn l-istejjer ġifieri. Ekku. Nsejħilhom koinċidenza u nisejħilhom provvidenza. Inti ismek provvidenzjali wkoll. Fil-fatt dik kollha għax inti semmejt il-Kappella ta' San Giacomo Bużuri, Santiago il-Compostela. Ma naħsibx li huwa koinċidenza li il-papa kien iħobb ħafna l-Spanja. Minn qabel intaqa' mal-mama kien sifel ħafna Spanja, pasturi minn Spanja, il-vari bħal ta' Spanja. Mexa ħafna Spanja ġifieri inklusa mill-biċċiet mill-kammino. Feraħ ħafna meta jiena għatlu li se nibdew nimxu l-kammino. U allura Fordi inti minn mid-dedi smajtu l-kammino? Mill-papa smajt il-kammino, però ma mxejtx miegħu, mxejt ma' gruppi oħra. Per fuq postijiet bħal Santiago, postijiet bħal Madonna tal-Pilar ta' Zaragoza, minant il-papa, postijiet bħal Monserrat. Dawn huma postijiet li smajt bihom u dejjem xtaqt immur inżurhom minħabba il-passjoni li kien jitrasmetti l-papa fuq dal-postijiet meta jitkellem fuqhom ġifieri. U allura jisimni James. U n-namra għal-mixja ħatta minn għandu wkoll għax anke meta konna żgħar aħna 5 tfal id-dar. 4 subien u tifla, meta jisaqsuh x'kellu kien jgħid għandi 4 subien u tifel għax it-tifla kienet qalila iktar mill-4 subien. U biex jagħti ftit ħin lil mama forsi anke tkompli ma' oħti li kienet iżgħar dak iż-żmien tarbija kien jaqbad l-4 subien, ma kellniex karozza, mela mill-gżira jaqbad tal-linja sal-belt, mill-belt naqbdu tal-linja l-Mellieħa, r-Raba tal-Ħaddingli u nimxu lura. Imxejna ħafna ma' missieri ġifieri. U jimxi jispjega l-istorja wkoll dik il-knisja, dik il-kappella, dik il-palazz. U jidher li da kollu ġifieri. Mela minn hemm ġiet tax-xir kammini, culture. U rittu kollu aħna konna ngħidulu lilu u missier il-mara wkoll iktar tard għajt miegħu għalina kienu żewġ tirġiel li konna ngħidulhom enċiklopediji ambulanti. Issaqsihom x'issaqsihom fuq storja, kultura. Kienu fonti ta' informazzjoni. Qed iġġalni naħseb din idea hekk ta' kemm hawn nies jisimhom ġagbu. U din il-ħaġa issa qed tiġini frasi li forsi m'għadix fiż-żar ma nafx jiena għalkemm irrid ngħidlek li għandi xi ħadd fil-parroċċa tiegħi minħabba nannu li ismu ġagbu it-tifel li hu it-tifel tat-tifel jew tat-tifla insomma semmewh Jago, ordiri, dika ma tafx inti jisu jkomplu għaddejla, imma qed iġġalni naħseb li b'xi mod jew ieħor kien hemm devozzjoni lejh. Minn x'imkien ġejja ordiri għax orrajt iżżurri hemm kappella ta' San Giacomo ma kemm hawn parroċċi fejn hawn. Le, Malta d-devozzjoni ta' San Giacomo antika ħafna. Barra d-devozzjoni ta' San Giacomo kellna pellegrinaġġi u santwari oħra antika Malta u dawk studjajnihom u fil-fatt oġbitni ħafna meta kontu mortu kien għamiltu il-mixja fit-12 ta' Marzu u fil-komment mal-ġurnalisti semmejtu il-pellegrinaġġ ta' San Girgor. Propaċe universali. U iktar antik mill-Isqof Kubelles fil-fatt, mill-Isqof Kubelles ħadak il-pellegrinaġġ li kien jeżisti u taħ it-timbru
tiegħu. Biex inkunu allura issa anki għas-semija tagħna x'aħna tkellimna anke qabel dejna l-programm, allura forsi ċertu affarijiet neħduhom ovvji. Din espandiet il-ħaġa, jiġifieri allura għax inti qed tagħmiltu dik ċertu riċerka u semmejna diġà il-kunċett tal-kamini ta' dawn il-mixjiet kien estis madwar l-Ewropa, jiġifieri fl-Italja kien hemm, fi Franza kien hemm, mbagħad iktar ma toqrob lejn Spanja, Portugal, eċetera, allura mbagħad ishom jibdew jikkonverġu madwar Santiago de Compostela. Iktar il-fuq il-Ġermanja, eċetera, wkoll kien hemm din l-idea. Intom anka f'Malta issa għamiltu din il-ħaġa. Tgħidilna naqra fuq din l-esperjenza tagħkom. Aħna għadna li ma jistax ikun li minn Malta, pajjiż nisrani wkoll, ma kienx jitilqu nies fuq pellegrinaġġ ukoll. Però ridna nsibu ġifieri l-Ispanja ridna nippruvawlhom b'xi evidenza li dak kien fil-fatt. Trid taqbad qisu minn żmien il-kavallieri għax Malta ħadet għalkemm kien hawn l-Ispanjoli qabel u l-Aragoniżi u l-kult ta' San Ġagbu jmur lura għal dak iż-żmien. Malta n-nies saru daqsxejn iktar ekonomikament aħjar fi żmien il-kavallieri. U r-rotot saru anka iktar safe kien hemm inqas attakki wara l-assedju u wara l-battalja ta' Lepanto fejn naqsu l-invażjonijiet u l-attakkat speċjalment mill-1600. Sibna kredenzjal huwa ħanedlu Pilgrim Passport jew Certificate of Safe Passage li kien joħroġ l-awtorità ta' dak iż-żmien biex il-pellegrin jista' jimxi f'pajjiżi oħra, jgħidlu fejn sejjer jew x'intagħmel mhux m'għandi kredenzjal jinqiegħed fuq pellegrinaġġ. U anke b'dak il-kredenzjal il-bereġ, l-ospizji u l-kunventi kienu joffru anke bniedem fejn joqgħod u x'jiekol along the way. Sibna kredenzjal ta' wieħed mill-Liber Bullarum ta' żmien il-Kavallieri li jmur lura għall-1602 li ħareġ għal of the Winja Court li l-eremita li kien jgħix fil-grotta ta' San Pawl, Don Juan Benegas de Cordoba, u l-kredenzjali jgħid huwa ċertifikat ta' safe passage biex Don Juan Benegas jitlaq mill-grotta ta' San Pawl, u għalhekk il-mixja tagħna tibda mir-Rabat biex norbtu mal-istorja. Jitlaq mill-grotta ta' San Pawl u jmur iżur postijiet qaddisa fl-Ewropa jsemmi xi 2 u 3, jinkludi anka pereżempju Trapani u Loreto sa Santiago in Galizja. Biex dajbatilha sa Santiago. U allura kellna din l-evidenza u mbagħad minn hemm morna nitkellmu anka ma' l-Istituto Marittimo ta' Spanja biex naraw il-rotot marittimi dak iż-żmien. U mbagħad irrealizzajna li il-ġirien tagħna Sqallija u Sardenja ikkellhom ukoll ikkrejaw il-mixjiet ta' San Ġagbu, però ma kinux jaslu sa Spanja. Għaliex kien hemm kult qawwi ta' San Ġagbu wkoll. Sqallija jibda minn Caltagirone li hija ċittà Jakopea u jasal sa Kapizzi fejn is-santwarju ta' San Ġagbu. U Sardenja hemm il-kult ta' San Ġagbu għaliex jgħidu li San Ġagbu fit-triqtu biex evanġelizza Spanja għadda minn Sulċis li l-luma San Antiochio ħdej Kaljari. Jafu kol għal-kemm hemm xejn fl-istorja fli dan għadda minn Malta wkoll, għax daw kienu jmorru minn port għal port għal port. Ġi minn Malta għal Sqallija, minn Sqallija għal Sulċis, minn Sulċis għal Spanja. Allura li għamilna meta tkellimna ma' Spanja, għadilhom għaliex ma nagħmlux il-Camino Maltez li minn Malta jaqgħet il-Malta mal-Camino di San Giacomo in Sicilia, minn Palermo jaqqat mal-Camino Santiago Sardenja, minn Porto Torres ikompli sa Barcellona jaqbad il-Camino Katalan u l-Camino Maltez ikun 3600 km mir-Rabat Malta sa Santiago ma jaqqat ġo fih 3 kammini oħra stabiliti. Sqallija u Sardenja oxew bl-idea għax tagħhom ma kienx jasal Santiago u s-set jasal Santiago bis-saħħa tal-Camino Maltez. U aħna ftaħna rotot ġodda. Ara, x'dedikazzjoni wkoll x-riċerka li tagħmlu, ġifieri biex mortu u biex skoprejtu dal-passaport. Eżatt, meravilja, ġifieri din. U daqgħet fil-Biblioteka Nazzjonali jew? Iva, huwa parti mill-Liber Bullarum biex inkunat kollox
dana kien instab l-ewwel minn enċiklopedija ambulanti oħra, Dunġwana Zoppardi. Ovvjament, għax marbut mal-Rabat, mal-Grotta ta' San Pawl, ovvja. U fil-fat Don Juan Benegas ukoll għandu jissemma wkoll fil-Mużew ta' Winjacort. Però peress li il-kammino assaċ ma kienx daqshekk ċentrali, ma kienx daqshekk jiġbed l-attenzjoni ta' min jistudja Malta. Xi ovvjament kienet l-idea ta' San Pawl, Malta gżira qaddisa x'ġi San Pawl. Jisuħna destinazzjoni, ma dex għalfejn immorru band oħra. Fimni, għaw min jgħid għalkemm mhix ipprovata, għaw min jgħid li probabbli lan ta' Winjacort u Don Juan Benegas kien dak li jmur jistudja x'jiġri f'santwari oħra biex jeqilbu San Pawl il-grotta f'ċentru ta' pellegrinaġġi. U kien hemm żmien meta nies kienu jiġu għal fil-fatt anke fl-arti kienu qegħdin jagħmlu qaddisin jgħixu ġo grotta u meħuda minn hemm. Thomas Freller ukoll flimkien ma' ukoll jagħti ftaħna hawnhekk ftaħna. Imma propju dik jiġifieri faith heritage, jiġifieri eat feet f'dawn l-affarijiet, jiġifieri. Allura qed naraw li dan għax inti qed u ċertament b'ħafna rispett u mħabba wkoll lejn dawn li jkunu clubs ta' trekking pereżempju, imma meta inti mbagħad żied dimensjoni oħra ta' fidu kultura magħha dik allura mbagħad hemmhekk verament jidħol l-aspett anke tal-pellegrinaġġ. Ħanagħmlu naqra pawża għax diġà taretilna nofsihom il-programm. U allura nisimgħu biċċa mużika li għażilta inti stessa Lina James. Tintroduċi ftit tgħidilna x'inhi din id-diska u għalfejn xtaqta? Mela le, bħalma dejjem ngħidu il-ħajja hija mixja minnha fiha bil-isfidi tagħha. U jekk hemm żewġ mhux versi, wieħed vers u liħor salm li nħobb fil-Bibja li huma relatati mal-mixi, wieħed huwa Your word is a light onto my path and a lamp onto my feet. Li jiġri xiġri għandek x'tagħmel, għandek punt ta' referenza li hija l-Bibja li x'imkien se ssib soluzzjoni. U t-tieni huwa vers 119 li dan eleb f'song sabiħa minn Don Meon li hija God will find a way. Li jekk inti kultant tħossok mument ta' disprament jew ma tafx fejn se ddur, tfakkar lilek innifsek li tista' tinstab triq. Ekku. Tajjeb, mela ħanisimgħu din is-song God will make a way li hija song li żgur ħafna nies huma familjari magħha. Imma fuq dal-programm qatt ma daqajnija, imma allura ħaġa sabiħa bis-saħħa tiegħek James u anke b'din id-dimensjoni anke tal-ħajja bħala dil-way din il-mixja li l-mulej qed jakkumpanjana u jiftħinna kif semmejt inti il-kamino jipprovdi, ġifieri huwa l-mulej li jipprovdi fil-kamino, il-mulej anke fil-mixja tal-ħajja tagħna jipprovdilna jiftħinna triq u allura nisimgħu din is-song u mbagħad lura bid-diskussjoni tagħna fil-programm Kirieħu Bilih fuq Radio Marija. Lura fl-studio ta' Radio Marija, aħna l-Kirieħu Bilih llum għandna vittma magħna li bħal vittmi jibdew vittmi u jispiċċaw ħbieb ta' Mixjin miegħu bil-qiegħda, ma mixjin miegħu. Kien għaddi siġġu bir-roti għastakom le tiegħi office chair. Xogħol tanduru ta'. Ekku. Għandna lil James Portelli li ġie hawnhekk anke jirrappreżenta l-Assoċjazzjoni Xir Kammini, xirka tal-kammini, ġifieri dawn u konna qed nitkellmu dwar il-Kammino ta' Santiago de Compostela, imma anke l-kunċett iktar mifrux l-idea li issa nħolqot anke tal-Kammino Maltese, allura mixja wkoll f'Malta stess li intrabtet issa ma' dan in-netwerk iktar wiesa ta' dawn il-mixjiet madwar l-Ewropa. Forsi qabel ma qed tiġini frasi jekk għax qed tgħid Xir Kammini, taħsbu li intkom forsi il-werrieta ta' forsi xi darba ma nafx jien kien hawn xi fratellanza ta' San Ġagbu jew għadha teżisti ma nafx jien. Min jaf, mixja ċoj purċissjoni ta' San Ġagbu kienet teżisti żgur fi żmien il-kavallieri mill-Knisja ta' San Ġagbu sal-Katedral fil-25 jew lejlieta fil-fatt fil-24 ta' Lulju.
Umbat l-għada bil-pompa kollha jkun hemm il-konċelebrazzjoni fil-katedral bil-kavallieri, bil-Gran Mastru, bil-Priuri kollha. Ġifieri xi konfraternità kienet teżisti żgur. U fuq livell internazzjonali teżisti żgur ovvjament mill-katedral ta' San Ġagbu u hija waħda mill-eqdem konfraternitajiet fid-dinja, ġifieri tmur lura xi 700 sena. Vordi jista' jkun li anke għax aħna kellna kavallieri Spanjoli madwarna, vordi jista' jkun li hemm xi rabt anke ma' xi kavallieri li forsi kienu tagħhom f'ta' Santiago. Żgur mhux forsi għax huma l-kavallieri wirtu anke l-artijiet tat-Templari fi Spanja. Fil-fatt meta tkun mixi fuq il-Kamino inti tara postijiet anke tara l-arma tal-kavallieri u l-kavallieri wkoll għandhom xi albergs jgħidulhom jew hostels sallum il-ġurnata fuq il-Kamino li jilqgħu Ospitalieri. Ospitalieri, x'huma ospitalieri. Forsi biex nagħmlu naqra iktar għal-nies hekk naqra iktar prattika hekk, tiġ tagħmlilna ġerni speċi su safra mela badna tlajna l-arjuplan ta' Malta u tgħidilna naqra inti. Mela, qabel biss tlaqna jibdew il-mistoqsijiet kollha immaġinabbli u possibbli. Li fil-fatt jagħmlu ħafna sens. Aħna llum għalina huma u take them for granted. Però xatt li żemmur l darba se jisaqsik isma' xi tintella ħwejjeġ, x'tib ta' żarbun irid ikolli, x'basket, mela. Hemm xi regoli kardinali. Jekk tista' tgħaddi binqas, iġġorx iktar. Sewwa. Bħal ħajja, il-piż żejjed. Jien hawn dan diġà nażaqna, wardiri ma rridux kieku iktar piż iktar. Mela, jekk tista' u hawn minnu dommatiku fuq qedlek isma' ħuġi x'tibdiliet biss waħda fuqek lor tasel le, jekk tista' ġġor tliet tibdiliet aħjar minn tnej. Imma tkun prattiku li tajt fil-għaxija forsi jekk għandek t-shirt ħsiltu, nxartu, imma ma ġġorx iktar milli għandek bżonn, għax kollu piż żejjed. Regola oħra kardinali huwa mill-ħwejjeġ kollha li tilbes. L-iktar ħaġa importanti huma kalzetti u żarbun tajjeb. Dawk. Għaliex l-iktar ħaġa li batu bihom min jimxi huma blisters. Fordi fil-kelma waħda qed ngħidu x'tgħidu l dan trekking shoes? Trekking shoes tajjeb. Kalzetti ta' trekking, bis-saponi. Issa jgħidlek trekking boots, ġifieri bit-tromba jew le. Fir-realtà, jekk inti tilha tagħmel kamino ta' ġimgħa, ħafna drabi qas għandek bżonnu bit-tromba. Iktar mit-tromba importanti huwa l-qiegħ tiegħu, li huwa qiegħ li jgrip jaqri ħoli u li ma jweġġalekx il-pronation, ġifieri saqajk tkun komda ġo fih li inti tippruvaħ qabel titla'. Ovvjament irid ikun użat, mhux ġrid tela bih. Huwa żball kbir li titla' b'żarbun ġdid u tilbsu hemmhekk li timxi 20-25 kilometru bih qabel biss provajtu. Palma jgħidu l-Ingliżi, you need to break it in. Anka biex jidra saqajk. U kalzetti tajbin, issa kalzetti jgħidulek ħoxnin, irqa' hawn min anke jilbes kalzetta liner żgħira u kalzetta oħra fuqha propja. U meta saqsejt għaliex qallu li għax kalzetta ma' kalzetta teliminalek il-friction. U min jgħidlek lejn il-bes kalzetta ħoxnin biss anka fil-realtà. Però naħseb jien jiddependi jekk int pereżempju bħali jien minn mit-tfulija tiegħi dejjem biż-żarbun. Mis-Sirja li tieħ il-glorja tal-ġenna li kien dejjem ħafi il-qiegħ ta' saqajh kienu pett taż-żarbun. Naħseb jiddependi inti. Jiddependi ħafna. Hawn min anke jimxi bit-trekking sandals, as trekking shoes, però xorta l-qiegħ ikun qiegħ tajjeb ta' trekking. Ġifieri dawn huma affarijiet prattiċi. Basket qabel tixtrix basket għax huwa tal-moda jew iktar għali jew tad-ditta or whatever. Hu l-ħin li jekk jista' jkun tmur 3-4 ħwienet u provhom kif huma fuq spallejk. Hawn minnhom li lum huma jgħidulhom ergonomic, jiġifieri jfittjaw daqsxejn aħjar minn oħrajn. Għax in-nies kollha għandna statura shape differenti. U mhux basket għax huwa tajjeb l-istess bħal żraben, nerġa' lura żraben, għax huwa ditta tajba bil-fors huwa komdu tep għalik. Ara li jfittja tep. Ħafna drabi jekk issibu b'daqsxejn lamber support bil-ċintorin ngħidulu aħna jaqfel aħjar minn oħrajn. Nerġa' lura żarbun ukoll mhux għax ikun ditta tajba wa tep għalik. Pereżempju jiena jsemmu li ċerta ditti ma nsemmihomx hawnhekk biex nagħmel xi riklami
li għalkemm huma l-iktar ditti rinomati internazzjonali jien ma nilbishomx. Għaliex jien insejtajt flat-footed u għax flat-footed nista' nilbes dil-brand u mhux oħra. Right. Sempliċi. Ħwejjeġ, kif għadna l-importanti li issa x'inhu l-iktar importanti li kollok f'dak il-basket. Jekk m'għandek xejn, importanti li kollok raincoat li tippakja żgħira, Poncho. għax xemx jew xita se timxi. Jekk tħossok komdu timxi b'bastun, ipprattika qabel bil-walking sticks. Jekk għandek ħin titrejni qabel bit-tnej, aħna nsibu li il-walking sticks iżidulek fl-effiċjenza at least 20% f'ġurnata. Yes. Għaliex taqbad ritmu. Taqbad ritmu bit-tnej, waħda le. Għax bujħet issib li tistriħ fuq u iktar. Mentri bit-tnej taqbad ritmu. Pero tipprattika qabel għax inkella jfixkluk. Nerġa' lura l-basket mela importanti li jkollok fih one il-backpack, il-backpack ngħidula l-raincoat jew l-poncho. 2 ammont sostanzjali ta' ilma. Mhux dejjem se tintaqa' ma' coffee shop jew bar fejn tixtri l-ilma. Jiġifieri għalmenu tibda b'litru u nofs as a minimum. Jiena nġor jekk għandi l-pis 3 minnhom se jkunu 3 litri ilma żgur. Hawn min jgħidlek bladder jew fl-ixkun, preferenzi personali. Importanti l-ilma, taġobih. Għaliex ma tridx tinqabad barra bla ilma. Qed ngħidu bladder għax forsi l-istemija ma jkunux jafu qed ngħidu jisu fl-ixkun artab. Yes. Ġifieri jisu kif kienu l-antika li hija borża eżatt li hija bużija. Dak u għaw min forsi jkun ibati ftit jew diabete jew kundizzjonijiet oħra li tajjeb li jkollu xi ħaġa ħelwa fuqu jew għaw min jgħidlek jiena inħossni nirpilja jekk ikolli pereżempju maqar frotta. L-importanti li ma tkollx ħafna affarijiet mill-ħin intu miexi. Ġifieri żomm snack miegħek, żomm snack ta' frott jew xi ħaġa li taqleb fuq il-ħelu iktar milli fuq il-mielaħ. Meta niġi għal-melħ li jkollok bżonn kultant hawn min iħallat ftit salts minerali ma ftit ilma. Għaliex dawk huma rehydrating salts għax inti meta qed tereq qed titlef ħafna minn dawk is-salts tal-ġisem. Ma dawk huma l-affarijiet importanti. Xi ħaġa oħra li aħna nħobbu nagħmlu u ħafna nies oġbithom l-idea jien ngħidlhom ġorru xugaman żgħir jew face cloth żgħira quick dry u par kalzetti żejda għaliex. Spanja għandha ħafna li jgħidlhom fuentes bil-Malti huma ejjun tal-ilma. Li daw għadhom miftuħin. Ilma friżat, jekk tkun imxejt 10-15 kilometru u tant għama dal-fuente, tinżel żarbun il-kalzetti. Titfa' saqajk fl-ilma u saqajk jieħdu r-ruħ. Ġifieri tħoss il-pexxun, l-kiesi, jerġa' isek qed jitwildu mill-ġdid. Tixxotta saqajk, il-fatt li lbist par kalzetti ndaf, mhux li kienu blara, qed tifranka anke mill-blisters, iż-żarbun tajtu kwarta arja, reġgħet ilbistu, filtu sew komplejt. Affarijiet żgħar, ma dawk huma l-iktar affarijiet essenzjali fil-basket. Aw min jgħidlek inġib kitla miegħi probabbli m'għandekx bżonn. U taf tkun pis żejjed biex iġġarra fuq darek. Jekk għandek bagalja mixja minn post għal ieħor, forsi tista' żżomm travel kettle iva, ma l-bqija mhux tiġġarra fuq darek. X'din tajjeb nispjegawha. Hemm modalitajiet differenti li wieħed jista' jagħmel hemm min iġorri l-pis kollu tiegħu miegħu kull fejn imur. Allura ovvjament fl-interess tiegħu li jkun ħafif kemm jista' jkun. Imma mbagħad ikun hemm anke tista' tagħmel modalità differenti li minn shelter għal ieħor jew minn xejdulhom alberg. Ġifieri minn hostel għal ieħor jibatulek huma stess u xekk il-bagalja tiegħek. Allura inti tieħu il-minimu neċessarju fuq spallek li xorta ħajkollok bżonn l-ilma, ovvjament xorta ħajkollok bżonn kif qed ngħidu ċertu affarijiet oħrajn. U importanti wkoll mhux fil-bagalja aw mhux fil-basket ta' fuq darek imma fuqek. Spanja kultant taf tkun bħal Malta. Ġifieri toħroġlok ġurnata xemx, hija ġurnata xemx. Ġifieri importanti li tagħti rasek li għandek kappell, li għandek beritta, tkun armata x-xemx u għax-xita, dak huwa importanti. U semmejna di tal-bagalji u mhux bagalji. Kultant nitlu f'argument li fl-opinjoni tiegħi jaf ikun bej akademiku u banali. Isma l-kammino tittimxieħu ġor kollox fuq darek jew tista' tibathom minn post għal ieħor. Jiena ir-raġunament tiegħi huwa min kien jagħmel il-kammino anka fil-Medjuevu
kien hemm nies li huma nies komuni, nies fqar, patrijiet li ma kellhomx għaxja ta' lejla bħal San Franġisk pereżempju, però kien hemm ukoll monaċi, Saint Bridget pereżempju, reġina kienet, u nies benestanti u kavallieri, mhux kulħadd kien jitfa' kollox fuq daru jimxi. Jiġifieri billi llum inti tagħmel pellegrinaġġ tajtina ħanieħu the bare necessities li għandi bżonn matul il-ġurnata fuq dari. Imma l-ftit ħwejjeġ u l-kumditajiet tiegħi nibagħthom filgħodu imorru minn l-alberg fejn qomt, jew l-hotel fejn qomt, jew l-hostel fejn qomt, għal l-alberg li jmiss unsibhom jistennewni hemmhekk. M'hemm xejn ħażin daqshekk. Il-vjaġġ mhux kemm taħkes lilek innifsek fiżikament, imma kemm issib lilek innifsek spiritwalment. Mbagħad jekk tittakkes lilek innifsek affarijiet tiegħek. Imma naħseb li din f'kull ħaġa ta' jkun hemm dik iċ-ċertu tentazzjoni tal-puristi biex ngħidu hekk, ġifieri allura li iktar ma tkun primittiv biex ngħidu hekk jew inkella iktar ma. U ngħidu kif inhi dan tista' anke tagħmel by time. Tgħid l-ewwel darba tipprova tara kif tmur. Jekk tħoss li tista' tgħaddi mingħajr il-bagalja, darba oħra għamlu mingħajr. Jiena ngħidha b'dikjarar. Darba għamiltu bil-basket fuq dari, dak il-kammino għamiltu ma' 3 ħbib tiegħi bil-basket fuq dari, u kien vera an endurance race, tgħidli għaliex. X'barra l-basket u kollox fuq darna, literalment ħajtek fuq darek dawk l-4 ijiem. Għamilna 250 kilometru f'5 ijiem. Ġurna l-kammino Ingliż kollu u kif wasalna Santiago komplejna sa Finisterre. Konnet namlu average ta' 50 kuljum. 50 kuljum, mhux xejn. Kollox fuq darna. Qed ngħidu sigħat ħalli jifhmuna n-nies. Kuljum konna nibdew qisu ma' 7 ta' filgħodu u naslu n-naħa l-oħra 8 ta' filgħaxija. Inti għamilt, immaġna jisek għamilt minn tarf ta' Malta, sa' tarf liħor u lura biex ngħidu hekk jekk nieħdu Malta bħala 27 kilometers bejn wieħed u ieħor fit-tul tagħha kif jgħidulna. Kuljum. Appuntu kuljum li għamilt dik, ġifieri bat minn Birżebbuġa sa ċirkew u lura kuljum. Kuljum. Awguri. U meta wasalna Finisterre, għad bil-qeda u riflettejt, għamilta prosit. Xħat minna. Ekku. Sewa. Għax imbattajja u. Ma rġajċ għamiltek, għalix, għax jina rrit jina għaddejni għaf, unħu gost bil-moment prezent. Ziffa ħelwa, asfur, l-ammont ta' safar li tisma' titkellem. Għasekku, kultant tiqaf fil-passaġġ niftakar biex nistennew fejnek jaqsam minnha l-oħra. Fil-fatt qed iġġalni naħseb. Jekk inti ħatamlu trekking bir-rispett kollu lejn kulħadd, inti qed tagħmlu physically. Jekk imbagħad ħatamel din il-mixja, inti għandek mentally, jekk imbagħad ħatamlu b'devozzjoni wkoll, imbagħad għandek spiritual, għandek soul. Mela qed ngħidu body, mind and soul. Forsi hawn min għadu fil-body, forsi hawn min wasal anke and soul, and mind u issa wasal and soul ukoll. Fil-fatt il-logo ta' xirka mini huwa dak. Corpus mens anima. Niki. Proset. Kważi tarinna l-ħin, ġifieri l-aħħar 2 minuti biex ngħidu hekk. X'tip ta' ħajkun hemm art iebsa, art imħarbta, ħajkun hemm art aħjar, x'tip ta' terrejn ħajiltaqa' miegħu dak li jkun? Mela. Ovvjament hemm ħafna kammini differenti li qed ngħidu. Hemm ħafna kammini u fi Spanja u Franza u Continental Europe fil-fatt qatt ma ssib art kif daqs l-aħraġ tal-melliħa jew kemm inti għandek hija imżewqa, għandek ftit toroq għandek, però għandek country lanes ukoll, u mbagħad għandek ħafna minnhom li huma jsejħulhom dirt tracks, imma ma naħsibx li jsħolhom it-term dirt tracks għax fil-fatt huma miexi fil-kampanja, miexi fuq ħamrija, miexi fuq. Pero li tkun ovvjament jibsa xtant jimxu nies li ċat jgħaddi. Ibsa, pero mux jibsa daqsit. Le ibsa mux fil-sens, Imbatmata, imbatma. Sewa, daqsek dik il-kelma. Pero miex krudili fuq il-bxixen tija. Pero tkun imbatma sewiva. Punt li forsi staqt nsemmi wkoll hija aħna
għadna li barra Santiago u li bdew minn Santiago kienet l-idea tal-Camino Maltese. Bdejna nirriċerkaw mixjiet u santwarji u postijiet oħra f'Malta. Per eżempju, Malta ftit nies jafu għadi u bħalisem proġett għaddej bej il-Knisja u liju u koll madwar is-santwarju tal-Melliħa. Dawk huma pilgrim lodges. Iva. Pilgrim burru pilgrim. Jidir li hemm anka kien hemm xi ħaġa l-Kappella tal-Isperanza u kien hemm fl-antik. Ukoll u proġett ieħor li ġi restawrat riċentament hija s-santwarju tal-ħnina tal-Rendi li kellek kavallier Gutenberg li il-Parvis qudiem il-Knisja, it-Tsuntier raman kabir għal-Pellegrini, kellna ħafna posti ta' Pellegrini u dawn hawnhekk inneħħi il-kappell is-sindku tal-Rendi li jagħmel ħafna xogħol għal dal-proġett, però għandna ħafna minn daw li għadna tniskopruhom. Il-fatt naħseb dan Gutenberg kien hemm bħobbuhom ħafna das-santwarji għax il-Melliħa benefattur kbir kien. U benefattur tas-santwarji ta' ħafna santwarji Gutenberg. Tal-ħerba u hekk. Tajjeb, James, il-ħin tarinna. Aħna ħadna gost immens u jalla jkollna forsi opportunitajiet oħrajn nerġgħu anke nistidnuk xi darba. Forsi naqbdu aspetti differenti jew inkella anke naqra iktar a day in the life kif konna qegħdin nitkellmu wkoll. Xi ħaġa hekk affaxxinanti anke fil-kultura nisranija u anke minn ma jistax jagħmilha forsi anke bis-saħħa tiegħek anke semmija tagħna li forsi homebound jew bedbound ukoll. Imma forsi ħassew li jistaw jimirħu naqra anke bis-saħħa tiegħek dak li jiddeskrivejt anke żbuħija tax-xenarju ta' dan postijiet meraviljużi. Nirringrazzjawk ħafna u nawguraw ħafna ħidma tajba lilek kull xirka min li by the way kif konna qegħdin ngħidu għalina forsi ovvja tkellimna qabel imma tagħmlu dan kollu b'mod b'mod senza interessi ġifieri m'hemmx xiqli jew hekk fiha din il-ħaġa. Imma bimħabba kbira għal dak kollu li huwa heritage u fidi li jintaġnu fil-ħajja tan-nisrani. James, grazzi ħafna u nirringrazzjakom. U jekk alla jrid kif qed ngħidu, nerġgħu ikonna ċans. Forse nitkellmu fuq kammini oħrajn ta' San Franġisk. Iva. Proset, grazzi ħafna, eżis semmi aħna l-appuntament tagħna magħkom bħal dejjem ikun fl-istess ħinijiet, is-sibt fl-4 ta' wara nofsinhar, repetizzjoni l-ħadd fil-11 ta' filgħodu, nistednukom bħal ma nagħmlu dejjem biex magħna u bħalna tibqgħu dejjem kirieħ u bilih.